5 entitajiet Maltin u Taljani qegħdin jaħdmu flimkien biex jipproteġu u jtejbu l-ambjent tal-baħar fil-fliegu bejn Malta u Sqallija fi proġett li se jibqa' għaddej sa Novembru tas-sena d-dieħla u li ser isir b'investiment ta' €1,200,000 se jittieħdu diversi azzjonijiet kif spjega l-biologu marittimu Alan Dejdun. Dal-proġett huwa fuq ir-ristawr tal-ambjent naturali tal-baħar billi ħajtniżlu s-sikek artifiċjali fil-baħar biex nipprovaw nżidu l-popolazzjonijiet ta' ċertu ħlejjaq li huma protetti u anke se jitnadda fil-baħar f'ċertu areas minn plastik u speċi invażivi. Spjega li dawn l-ispeċi jinkludu l-granċil blu u koralli invażivi. L-iskop tal-proġett huwa li jgħin lil ħajja fil-baħar biex tirkupra, tissaħħaħ il-biodiversità u titjieb il-popolazzjoni tal-ambjent fil-Mediterran. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli urid il-fema li b'dan il-proġett mhux isir biss investiment fil-ħarsien ta' dak li għandna, imma qegħdin jittieħdu passi konkreti biex issewwa dak li ntilef. Il-Ministru Dalli qalet li b'investiment fix-xjenza u b'ħidma flimkien ma' sħab internazzjonali qed jinbena ġejjin fejn il-baħar ikun aktar nadif u jiflaħ l-isfidi li ġejjin. Il-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zinzo Azzopardi qal li l-proġett huwa turji oħra ta' kif fondi Ewropej jistgħu jappoġġjaw azzjoni effettiva għall-ambjent lokali. Il-proġett Revive huwa ffinanzjat mill-programm Interreg Italja-Malta 2021-2027. L-entitajiet Maltin involuti fil-proġett huma l-Università u Ambjent Malta.